Waħda mit-tzijiet tal-akkużat li tiġi oħt mis-Sir Joseph Bonnici mixli bil-qtil ta' ommu u oħtu qalet fil-qorti li meta Angel Bonnici oħt Joseph qaltilha li huwa prova jabbuża minna ma jemnitix, anzi skont l-opinjoni tagħha aktar setgħu ġraw bil-maqlub l-affarijiet. Din kienet qed tixhed fil-kompilazzjoni fil-konfront ta' Joseph Bonnici minn ħalaxa li nsab mixli bil-qtil ta' ommu Maria Lourdes Bonnici u oħtu Angel Bonnici fis-27 ta' Marzu li għadda. Bonnici kien stqar mal-pulizija fit-30 ta' Marzu li kienu li qatel u difen lill-ommu u lill-oħtu war li sparalhom barma tan-nar li kien ħadem u stess u li kien tom xi daqqiet bazza. Meta bdiet tixhed qudiem il-Maġistrat Joe Mifsud, Zitu qalet li ma kellix relazzjoni tajba ma' l-akkużat li tiġi l-mara taħuha li nsab il-ħabs. Qalet li kien minħabba fija li ntemmet ir-relazzjoni li kellha ma' dak li kien l-arus tagħha u sa anki waslet biex ġeldita ma' omma u kellha titlaq mid-dar. Xedu wkoll żewġ tzijiet oħra tal-akkużat u li t-tnejn jiġu ħut missieru. Waħda minnhom qalet li lejn l-aħħar ta' Marzu l-akkużat qalilha jien lill-ommi inħobba imma huwa qafem. Zitu l-oħra wkoll faħret lil Joseph Bonnici bħala raġel li jaf jagħmel kollox. Hija qalet li ma tafx li ma tip ta' relazzjoni kellu ma' ommu u oħtu. Xedu diversi pulizija oħra li kienu involuti f'dan il-każ, posthom dawk li kienu qed ifittxu għal mazza li l-akkużat rema fil-impjant tal-waste surf ta' Ħalfar li ma' mazza wkoll kienet maħruqa. Ingħad li l-karozza tal-akkużat tinsab fil-garaxx tal-pulizija biex tgħin fl-istħarriġ tal-każ. Għall-akkużati din jidhru l-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri filwaqt li l-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Ispettur John Spiteri. Il-kompilazzjoni mistennija tkompli it-3 16 ta' April filwaqt li fit-3 ta' Ġunju mistenni jsir l-aċċess fuq il-post.